Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Nispera li din is-sena tagħmel biżżejjed xita. Għax mingħajr xita ma tantx ikollna frottu ħaxix. Imma ngħid jien probabbli qed tgħidu ix-xita il-frottu l-ħaxix. X'għandhom x'jaqsmu flimkien. Ħija. Tiftakru meta semmejna dik iż-żerriegħa xkejkna li jiżra l-bidwi fil-ħamrija? Malli dik iż-żerriegħa tiġi miżruha fil-ħamrija, min hemm jibda proċess twil. Illum, Żiżi u sħaba għandhom x'jagħmlu mhux ħażin. Żiżi għadha kemm waslet b'borża f'idejha. Tajt x'għandha fil-borża. Żiżi għandha borża mimlija żerriegħa tat-tadam. Il-laħwa jiġifieri jekk tiżiraw iż-żerriegħa tat-tadam, issaqquha, tinbet u ssir xitla tat-tadam. Imbagħad ikollna t-tadam frisk Żiżi. Mela aħjar tibdew. Tetu diġà ċaplodda biex jiżraw iż-żerriegħa fil-ħamrija. Nunu libes lingwanti biex ma jħammitx ideh. Kika preparat bexxiexa mimlija bl-ilma biex la darba jkunu żeraw iż-żerriegħa isaqquha. Mela tlaqna. L-ewwel nagħmlu ħofra ċkejkna biex impoġġu ż-żerriegħa fiha. Imbagħad impoġġu ż-żerriegħa, nattuha bil-ħamrija, insaqquha u nistennew. U nistennew. Sakemm iż-żerriegħa tinbet, trabbi l-eruq twal fil-ħamrija u mill-wiċċ tal-ħamrija tiġfaċċa xitla li tibqa' tikber sakemm tibqa' tagħmel il-frott. Xi pjaċir, iġri jikber it-tadam fir-raħal ta' Żiżi u sħaba. Eruq, zokk. Qed nipprova niftakar il-proċess kollu sabiex tikber xitla tat-tadam. Darba bid-dwi għad jispjegali li meta tiekol tadama tista' taqbad iż-żerriegħa li jkun hemm fin-nofs u tiżragħhha fil-ħamrija. Imbagħad issaqqihha bl-ilma u bil-mod tibda tikber xitla. Bħal-maġija. Qed tifhmu għalfejn il-bidwi għandu bżonn li tagħmel ħafna xita għax bix-xita jissaqqew il-ħafna ħaxix u frott li l-bidwi ikun qed ikabbar. Fil-ħamrija jikbru l-eruq li aħna ma narawx għax ikunu moħbija fil-ħamrija. U bil-mod tibda tikber xitla. Jekk ix-xitla jkollha biżżejjed ilma u dawl, tibda tikber u tagħmel fjuri sofor. Imbagħad qegħdin taraw bil-mod minn taħt il-fjura tikber tadama. Għal-bidu tkun ħadra. Imbagħad bil-mod issir ħamra u meta tikber biżżejjed tkun tajba biex nikluha. Żerriegħa! Xitla! Eruq! Zokk! Tadama! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu